23 ta' Novembru 2010 fit-8 ta' filgħodu, Joe Baldacchino kien għadu kemm ipparkja l-vettura tiegħu fuq din in-naħa tal-parkeġġ. Fejn qegħdin aħna bħalissa kien hawn jistennih dak li kellu jkun il-hitman fil-qtil f'dan il-qtil ta' Joe Baldacchino. Il-hitman fuq mutur kien ipparkjat propju fejn qegħdin aħna bħalissa. Iżda in-number plate kienet weħlitlu mal-fens ta' warajna u kienet waqgħet propju f'din iż-żona hawnhekk fejn qegħdin naraw is-sinjal isfar tal-pulizija. Dak il-ħin Joe Baldacchino kien qed jitkellem ma' terza persuna f'din iż-żona ta' qudiemna. Joe Baldacchino nduna li kien hemm in-number plate mal-art u għamel is-sinjal li dak li kellu jkun il-hitman fil-każ tiegħu il-persuna li waslet biex qatlitu sabiex jiġbor dan in-number plate. Madankollu għalkemm ta' sinjal brasu, jidher li ta' sinjal brasu il-hitman u mbagħad ħareġ il-pistola u ta' it-tir li riżulta fatali fuq Joe Baldacchino. Joe Baldacchino dak il-ħin ma qed jistenna xejn, ħarab jiġri sabiex jiskemm minn aktar tiri u baqa' tiela lejn din id-direzzjoni. Filwaqt li Baldacchino kien qed jiġri din it-tela, il-persuna li aggreditu kompli tissegwih bil-mutur fejn provat tkompli tagħti aktar tiri. Madankollu għal xi raġuni il-pistola imblukkat ruħha u ma setax ikompli jispara. Għaldaqstant l-aggressur niżel lura din in-niżla permezz tal-mutur tiegħu, Baldacchino kompla jisken billi mexxa lejn din iż-żona livell ieħor ta' dan il-parkeġġ fejn hemmhekk ingħata l-għajnuna minn persuni li kienu fuq il-post. Kienu mbagħad minn din iż-żona fejn qegħdin aħna bħalissa illi Baldacchino inġabar mill-ambulanza u ngħata l-ewwel għajnuna fuq il-post. Imbagħad ittieħed mill-ewwel fl-isptar Mater Dei. L-aggressur fuq il-mutur misruq liebes crash helmet li għattielu wiċċu kollu aktar x'ħadin id-direzzjoni biex ħarab minn fuq il-post. Niżel minn din it-triq lejn triq in-nofsinhar u mbagħad kiser għal strada żekka. Minn hemmhekk baqa' sejjer lejn il-foss fejn imbagħad instab il-mutur abbandonat.